Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu Tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello? Min hemm? Intom it-tfal, ara? Bdejna l-programm? Ara, għas indunajt. Għax xi kultant kolli nżomm it-telefon dejja, ma tmurx iċċempil lil-mama. Telefon. Telefon. Kemm qawwija l-ewwel it-trawx tfal. Illum Zizi skoprit litra T. Litra T hija ittra dritta u soda. Ejja nikbuha flimkien. Nibdew minn fuq u nagħmlu linja dritta l-isfel. U x'ħin naslu isfel nagħmlu tundjatura lejn il-lemin. Isa il-lesta tombrella. Imbagħad tfal ħammuru kważi mat-tarf ta' fuq. Mhux fuq nett, ftit l-isfel hawnhekk ara. U naqtawla rasa. Ara fejni litra T. Il-ħoss tagħha huwa hekk. Bħal ħoss tal-loġġ. Litra T tibda kliem interessanti ħafna. Tafu xejdula dik il-ħaġa li tixorbu minna tfal? Tazza, bħal din ara. Jew bħal dik il-frotta ħelwa u tonda. It-tuffiħa. Għandi sfida likom illum. Min kapaċi jgħid l-espressjoni maġna bjaj? Isimgħu sew. Toni tara tani tina, tani tajtu tuta tajba. Nipprova bil-mod imma. Toni, tana, tani, tina, talli, tajtu, tuta, tajba. Issa maġla. Toni tara tani tina, tani tajtu tuta tajba. Bravi! Ara Tetu, illum għandu biċċa xogħol importanti. It-trakk favorit tiegħu inqaletlu r-rota. Imma Tetu mhux se jermih, Tetu se jsewwih. Fidu, Tetu qed iżomm għodda speċjali. Mhux martell u mhux serrieq. Dan huwa turnavit. Tetu jpoġġi t-turnavit fuq il-vit tar-rota. Jibda jissikka l-vit. Dawra oħra u lesta. Ir-rota ġiet soda. Uff, xogħli beż dak? Tetu jħossu ftit għajjien u bilanċ. Wasal il-ħin għal pawża żgħira. Fuq il-mejda, Tetu għandu platt bi frotta lesta mqatta u tazza ilma friska. Tetu jaqbad biċċa tuffieħa u jiekol. Kemmi tajba. Imbagħad Tetu jaqbad it-tazza tiegħu. Din tazza mimlija ilma frisk. Huwa jixrob ftit. Issa ġie aħjar. Tetu jħares lejn it-trakk imsewwi bit-turnavit. Iħares lejn il-platt tat-tuffieħ vojt u lejn it-tazza vojta. Il-laħwa kemm għandna T. Tetu jerfa' t-trakk u jsuqu mal-art ferħan. Vrum! Litra T. Tazza. Telefonata. Turnaviti. Tuffiħa. Tin. ABC, dan hu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A
T. Torċ. Taraċ. Tabib. Telefon. Issa, ejjen labu logħba ta' maraj b'littra T. Jien se ngħidilkom x'qed ifittex tetu u intom tridu tgħidu liema oġġett jibda bit-T. Tetu rid jixrob. X'għandu bżonn? Tazza jew barmil? It-tazza! Mela tetu jista' jixrob minn barmil? Le, mhux hekk. Tetu rid ikellem lil ħabib tiegħu mill-bogħod. X'jagħmel? Jagħmel telefonata? Jew jgħajjat? Telefonata, bravi! Aħjar mill-li jgħajjat u jweġġa glisbeħ u jisimgħu kulħadd. Tetu rid jiddendel stampa mal-ħajt. Għandu bżonn nodda. Xuża? Turnavit? Jew kuxin? Turnavit! Bil-kuxin ma tantx tista' ssewwi affarijiet imma tista' torqod. Proset tfal! Narakom. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ciao.